Dik li ħafna jridu jpinġu bħala droga ħafifa ma hi ħafifa xejn. Kelli episodji ta' paranoja, wara ftit sar vizzju u wara rid xi ħaġa aktar qawwija. Dan kien kliem Luke Magri, ex-drugat li l-vizzju ta' droga tiegħu beda bl-użu tal-kannabis. Magri li llum jaħdem fit-taqsima tar-riabilitazzjoni ta' Caritas ikkritika l-għaġla li bija il-gvern qed jipprova jgħaddi din il-liġi. Qed jiġi propost huwa maġġel ħafna, naħseb li m'hemmx ħsieb kbir warah. Isu li qed narajna ovvjament min-naħa ta' barra huwa li kollox qed jiġi naqra maġġel. Isu għandhom fl-aġenda li jgħaddi dan il-propost, din il-white paper u mhux qed jieħdu konsultazzjonijiet biżżejjed. Waqt il-programm kontra kurrent, Rodri Kajus iddiskuta t-tema tal-ħaxixa ma' numru ta' kelliema fosthom Andrew Bonello, President ta' Relief Malta, li sostna li m'hemmx evidenza li torbot il-kannabis ma' użu ta' drogi aktar qawwija. M'hemmx evidenza li il-kannabis twaslek għal drogi oħrajn bħal m'hemmx evidenza li l-alkohol twaslek għall-eroina, pereżempju, min jieħu grok mhux ħajjajt issa da mhux biżżejjed ħamur infittex xi ħaġa oħra. Id-direttur ta' Caritas Anthony Gatt min-naħa tiegħu sostna li t-tipjib tal-kannabis fl-adolescenza ta' spiss iwassal għal dipendenza. Fuq minn 90% tan-nies li għandhom dipendenza fuq xi sustanza ikunu bdew bil-kannabis feta żgħira u anke forsi bix-xorb fl-istess żmien jew qabel. Jiġifieri ma jfissirx li kull min ipejjeb il-ħaxixa ħajispiċċa dipendenti, però jekk inti tibda tpejjeb fl-adolescenza, għandek wieħed minn kull 6 adolescenti taħt 18 li jpejpu li jiżviluppaw dipendenza fuq il-kannabis. Andrew Bonello qabel li t-tipjib feta jiżżar bħal 14 u 15 sena hija fil-fatt problema. Bid-direttur tal-Caritas min-naħa tiegħu jgħid li fil-waqt li liġi kif proposta qed tindika li dawk taħt 18 sena mhux se jkunu jistgħu jixtru, tfal u żgħażagħ li se jaraw li l-ġenituri tagħhom ipejpu fl-apert se jkunu esposti ferm aktar għal kannabis u l-idea li droga normali. Fil-programm tkellem ukoll Noel Sherry, kap eżekuttiv tal-OASI. L-aspett xjentifiku li jgħid illi u dan sar studju kemm f'Colorado kemm fil-Kanada fejn hemmhekk id-droga saret iktar aċċessibbli. Li kull fejn id-droga saret legalizzata l-użu żdied. U f'intervista ma' Stefania Di Mexant, kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Richmond, insistiet fuq l-importanza tal-istudji. Wieħed mill-punti ewlenin kienet illi iva aħna għandna bżonn sħarriġ li huwa lokali. Għaliex ma nafux ir-realtà ta' kemm nies jużaw, x'impatt. Tul il-programm ħadu sem Daniel Kassar, Policy Executive tal-Kamra tal-Kummerċ, u Joe Farrugia, Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem. Farrugia qal li din il-liġi qed titressa mingħajr ma għandha pedament. Li għandna qudiemna hija binja, proposta ta' binja, imma mingħajr pediment. Għaliex inti biex tfassal bini l-ewwel tkollok il-pjanta, l-ewwel tkollok il-pediment, u mbagħad tibni fuq, però qed jiġri bil-maqlub. Għandna ħafna proposti, imma hemm riċerka ma sarit. Minħat jaw dan il-Kassar qal il-Kamra tal-Kummerċ kellha tħassib tagħha għal dak li jkun l-impatt tal-leġiżlazzjoni tal-użu tal-kannabis fuq is-settur tax-xogħol filwaqt li lesta tgħin tiġi emendata din il-liġi. L-importanti dejjem li zero tolerance approach li ta' min ħaddem tiġi rispettata u li dawk l-aspetti ta' health and safety fuq il-post ta' xogħol huma l-foremost consideration tagħna f'dan il-proċess. Il-liġi li qed jipproponi l-Gvern dwar il-kannabis sabet ħafna kritika mhux biss minn dawk l-entitajiet li jaħdmu direttament mal-vittmi ta' droga, imma wkoll minn organizzazzjonijiet oħra tas-soċjetà. Iżda b'saħħithom ferm il-kliem tal-ex drogat li llum jaħdem propju biex jgħin lil min spiċċa vittma bħalu. Hija gemi kbira din. Dina ħanieħdu fuq l-alkoħol u s-sigaretti huma legali, le? Pero kontrabandu ma jkunxaw, black market ma jkunxaw tagħhom, u taħseb illi mhux l-istess ħaġa ħajġri. Kristina Majra għal Net News.